Il-Partit Nazzjonalista dejjem minn proċess ta' parteċipazzjoni biex isaħħaħ id-demokrazija f'pajjiżna. Dan hekk kif issa jmiss lit-tesserati tal-Partit Nazzjonalista biex jagħtu d-direzzjoni lejn fejn iridu li l-partit imur fis-snin li ġejjin. Dan qalu ċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali tal-Partit Nazzjonalista Peter Fenech f'kumment lil Net News l-għada li l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit approva unanimament ir-regoli għall-elezzjoni tal-kap tal-Partit Nazzjonalista. Dawn ir-regoli li tresqu quddiem l-Eżekuttiv minn Peter Fenech stess issa jridu jiġu approvati b'mod definittiv mill-membri tal-Kunsill Ġenerali. Minħabba restrizzjonijiet dwar żamma tal-laqat minħabba l-coronavirus, ġie deċiż li dawn jitresqu għal konsiderazzjoni tal-Kunsillieri tal-Kunsill Ġenerali permezz tal-posta. Kunsill Ġenerali innovattiv għax minħabba l-Covid naturalment il-Partit Nazzjonalista dejjem jadatta u kif adattajna sa tkun bil-posta. L-ewwel darba se tinbagħat il-kunsilliera u dawk li ma jaqblux jirrispondu, dawk li jaqblu jistgħu jirrispondu, li jaqblu jistgħu ma jirrispondux. Din hija l-ewwel darba li se nipprovawha iżda dan jfisser li ma rniex għalfejn inġibu 1600 kunsillieru aktar fid-dar ċentrali biex jivvotaw il-ġimgħa d-dieħla. Fil-fatt kull membru tal-Kunsill Ġenerali se jkun qed ikollu ġimgħa ċans biex jibgħat il-kummenti u osservazzjonijiet tiegħu għal regolamenti tal-Kummissjoni Elettorali u approvati mill-Kumitat Eżekuttiv. Fil-laqgħa ta' tlieta l-Eżekuttiv qabel li l-ebda tip ta' kampanja ma tista' tibda qabel ma individwu ikun iddikjarat uffiċjalment kandidat mill-Kummissjoni Elettorali. Dan wara li l-Kummissjoni stabilixxi t-terminu massimu ta' kemm għandu jieħu fit-tul il-proċess ta' due diligence fuq il-kandidati fil-waqt li jaraw li l-proċess isir sew. Għal dan il-għan, il-Kummissjoni Kandidati li maħtura mill-Istatut il-ġdid biex tara li idoneità tal-kandidati kollha se taħtar esperti indipendenti biex jgħinu tagħmel dan l-eżerċizzju. Sa dan it-tant, f'każ ta' aktar minn żewġ nomini, irid jitlaq għall-Kunsill Ġenerali qabel il-konvenzjoni biex it-tesserati jiddeċiedu fuq żewġ kandidati. Dawk eliġibbli jivvotaw irid ikollhom it-tessera mħallsa għas-snin 2018 u 2019 fil-waqt li jkunu konformi mas-sena attwali li trid tkun imħallsa wkoll. Ma' Net News, iċ-chairperson tal-Kummissjoni Elettorali appella lit-tesserati biex jipparteċipaw f'dan il-proċess demokratiku li għandu jgħin li l-Partit Nazzjonalista jissaħħaħ. Dan huwa pass fid-demokrazija, parteċipazzjoni fil-proċess fejn tagħti direzzjoni lil dan il-partit. Jiena nħeġġeġ li kunsilliera kollha biex jipparteċipaw u jivvotaw. Matul dan il-proċess, il-Kummissjoni Elettorali se tkun qed timonitorja l-emil tal-kandidati kif ukoll tal-membri tal-kumitati u tal-ferat tal-partit. Se jinħoloq ukoll bord editorjali li jgwida lill-impjegati tal-kumpanija kummerċjali u tal-Uffiċċju Informazzjoni tal-Partit b'tali mod li jkunu osservati l-ugwaljanza u trasparenza matul il-proċess elettorali kollu.